L-ispezzjonijiet mill-Awtorità Maltija Turiżmu l-MTA qegħdin jiżguraw li l-istabbilimenti f'pajjiżna jimxu mal-miżuri maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa marbuta mal-imxija tal-COVID-19. Dan l-istazzjon osserva numru ta' spezzjonijiet li l-ħamis filgħaxija kienu qed isiru fil-Valletta Waterfront. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Infurzar fih dan l-awtorità spjegalna fejn qegħdin isiru l-ispezzjonijiet mill-ħaddiema ta' dan id-dipartiment. Ħankun induru maġġorment il-lejla l-istabbilimenti tal-ikel biex naraw jissosservaw il-protokolli wkoll u jista' jkun ukoll iktar tard fil-ġurnata morru nagħmlu naraw xi attivitajiet jew xi tieċ għax huwa wkoll responsabbiltà tagħna. David Mifsud spjegalna wkoll kif in-numru ta' spezzjonijiet li jsiru mill-uffiċjali tal-MTA intensifika f'dan iż-żmien ta' festi biex jassigura li l-protokolli huma osservati kullimkien. Id-direttur innota wkoll kif l-għan ewlieni tal-ispezzjonijiet mhuwiex li jitħarku s-sidien tal-istabbilimenti, iżda li tinforma tispjega u twissi qabel jittieħdu passi ta' nfurzar. Dan qiegħed isir bilanċ fil-mod ta' kif il-ħaddiema ta' dan id-dipartiment qegħdin jinfurzaw il-protokolli li ma' bilanċ qiegħed jintlaqa' tajjeb mill-operaturi. Ġieli ssib nies li huma daqsxejn diffiċli, ġieli ssib nies li huma inqas diffiċli u jikkoperaw jgħidlek għandek raġun u kellna daqsxejn nuqqas u nirranġawha. Kif qed ngħid aħna nippruvaw noħolqu sistema ta' komunikazzjoni mhux ta' infurzar li tmur u inti twaħħal multa. L-idea hija l-iskop l-ewwel li naraw li l-persuna għandu l-bona volontà illi jirranġa l-ħaġa meta tkun ħażina. Fl-aħħar Mifsud temm jgħid li biex kulħadd ikun siguru jimxi mal-protokolli, il-pubbliku għandu jikkopera u jażel stabbilimenti li qegħdin jimxu mal-istess protokolli. Dan sabiex tkun salvagwardjata is-saħħa tiegħu u ta' madwaru.